Pajjiżna huwa mudell ta' kif qed jilqa' għas-sitwazzjoni tal-coronavirus, tant li wieħed għandu jħares lejh għal kif għandha tiġi kontrollata il-pandemija. Dan qalu l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela meta f'intervista fuq l-istazzjonijiet One il-Ħadd filgħodu spjega kif il-Gvern mexa b'prudenza u ma ħabbarx miżuri estremi mill-bidu. Iżda minkejja li r-riżultati sal-lum jagħtu ċertifikat tal-mod tajjeb li bih mexa l-Gvern kollox jiddependi mill-ubbidjenza tan-nies. Jekk in-nies jobdu u jibqgħu jobdu, allura hemmhekk ikollna riżultati li huma tajbin. Billi dik il-famuża kerv tar-rata ta' trasmissjoni tal-infezzjoni ma titlalekx f'daqqa imma żomma waħda illi tkun waħda kostanti, ġifieri ma titlalekx il fuq f'daqqa x'hemmhekk l-awtoritajiet tas-saħħa ma jkunux jistgħu ilaħqu man-numru ta' każijiet imma li żomma waħda baxxa. Il-mexxej Laburista qal li dan huwa gvern ta' ruħ soċjali li meta fassal il-pakkett ta' stimolu ekonomiku mexa fuq il-prinċipji li jsawruh billi ffoka fuq kategorija ta' persuni li jistgħu l-inqas, dawk fuq il-paga minima. Li hija xi ħaġa bla preċedent f'pajjiżna, il-gvern se jkun qed iħallas is-salarju kollu li kellhom dawk il-persuni bżieda ta' 3% fuqu. U dik hija xi ħaġa li verament toħroġ ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. L-għajnuna finanzjarja imħabbra mill-Gvern din il-ġimgħa tlaħħaq is-70 miljun euro fix-xahar. Dan huwa 10 darbit aktar minn kemm kien tal-Partit Nazzjonalista fi żmien il-kriżi ekonomika fl-2009. Se jkun hemm kategorija ġdida ta' nies dak il-persuni identifikati bħala persuni vulnerabbli għaliex għandhom kundizzjoni kronika fosthom id-diabete biex insemmi eżempju wieħed li qegħdin ngħidulhom oqogħdu id-dar tmorrux għax-xogħol u talli toqogħdu d-dar il-Gvern se jkun qed jiggarantixxi 800 euro oħra fix-xahar. B'dan il-pakkett ta' miżuri jintlaqtu 110,000 ħaddiem, għal kuntrarju ta' x'qed tgħid l-Oppożizzjoni li anki f'dan iż-żmien delikat qed tqajjem argumenti partiġjani. Huma miżuri li huma costed, miżuri li jiena naf mill-pariri ekonomiċi li għandi wkoll illi maħniex se nkunu qegħdin inżarmaw dak il-war chest, ġifieri il-war chest li għandna biex niġġieldu din il-battalja f'daqqa. Nifhem ukoll li dak il-war chest irid iservina wkoll f'każ li l-pandemija ddum aktar milli wieħed jixtieq. Spjega kif din il-ġimgħa biss il-Kabinett tlaqqa 3 darbiet biex il-miżuri mħabbra jkunu riveduti skont reazzjonijiet u diffikultajiet differenti biex eventwalment ġie appoġġjat l-avviż legali. Dan kollu jsir biex jinħolqu miżuri li ma jsakru l-ħadd ġewwa iżda inaqsu l-kuntatt bejn il-persuni. U dan hu l-mod kif qed naħdmu. Inniedu l-idea ġenerali tal-miżuri. Nisimgħu min-nies ġurnata jumej wara noħorġu l-avviż legali. U huwa mudell li ħadem. Kellna x-xorti lil ħamis smajna dak li qalu n-nies u tawna reazzjonijiet prattiċi. Fuq kollox saħaq illi l-Gvern mhux se jaqaf hawn jew ikun xħieħ mal-ħaddiema Maltin. Se nkunu aktar ġenerużi, se nniedu aktar skemi ta' għajnuna finanzjarja sabiex niżguraw li n-negozji tagħna jibqgħu ħajjin, jibqgħu b'saħħithom, ħalli fil-mument li nisparaw l-starting pistol l-atleta tagħna, l-atleta li huma l-ħaddiema u n-negozji tagħna jkunu up and running mill-ewwel u jaħarbu l-qudiem. Għandi fiduċja sħiħa fin-negozji tagħna, fiduċja sħiħa fil-ħaddiema tagħna, fiduċja sħiħa fir-reżiljenza tan-negozji tagħna, tal-ħaddiema tagħna, fuq kollox ottimist li minn dan il-mument se noħorġu aktar b'saħħitna milli bdejna. Spjega kif Fawdex ukoll għaddejjin preparamenti intensivi biex fost l-oħrajn żdied in-numru ta' sodod fl-ITU. Minkejja li n-numri Fawdex huma baxxi ferm, il-Prim Ministru qal li se jibqa' kawt u ħeġġeġ biex nawċin isegwu il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Prim Ministru Abela temm jisħaq kif id-deċiżjonijiet qed jittieħdu kull minuta u dan juri kemm il-Gvern huwa kapaċi imexxi. Kull minuta qed nieħu d-deċiżjonijiet. Inġibuhomx kollha tajbin qegħdin id-deċiżjonijiet jew kollha perfetti. Qed nagħmlu żgur l-aqwa li nistgħu u r-riżultati qed juru kemm aħna gvern li kapaċi mmexxu. Mexxejna fil-mument tal-ġid, ħloqna l-ġid, mexxejna f'dan il-mument ta' kriżi u qed nuru kemm verament ngħidha b'sens ta' kburija, kemm verament aħna l-gvern illi kapaċi jmexxi dan il-pajjiż f'kull ċirkostanza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.